opportunitajiet indaqs. Tajjeb nilqakom għal dan il-programm bħalma tafu dan huwa programm imtella mill-Forum Opportunitajiet Indaqs, forum li issa żgur li drajtu li l-ħidma tagħna hija li tiġġieled il-diskriminazzjoni, lan tagħna jibqa' li noħolqu opportunitajiet fejn hemm iktar sfidi sabiex irridu nagħmlu dan ukoll sabiex dejjem navviċinaw dik is-soċjetà ġusta li tippromovi inklużjoni soċjali kif ukoll diversità. Bħalma tafu il-Forum Opportunitajiet Indaqs hija imqasma fuq 4 sottokumitati, però ta' min nagħti daqsxejn ta' update għax dan l-aħħar komplejna inwessaw ir-remit tagħna. Sissa konna qegħdin naħdmu fuq l-4 sottokumitati ta' diżabilità, dak ta' sexual orientation u gender identity, dik tal-età li tinkludi tfal u anzjani, razza u reliġjon, u dan l-aħħar propju wessajna ir-remit tagħna sabiex qegħdin ninkludu wkoll illi nilħu id-drittijiet mhux biss tal-annimali iżda wkoll is-sidien tal-annimali. Jiġifieri il-ħidma tagħna dejjem qiegħda tikber. Propju ninsabu fi żmien partikolari għal ħutna illi jgħixu magħna hawnhekk fostna ġewwa Malta, qed nirreferi li ninsabu f'perjodu partikolari ta' dak li jissejjaħ bħala Ramadan, huwa perjodu importanti ħafna għal komunità Mużulmana u il-Partit Nazzjonalista propju għal din l-okkażjoni li tant hija importanti għal Mużulmani, aħna ħadna ħsieb illi nhar it-tlieta li għaddew il-Forum Opportunitajiet Indaqs organizza iftar fl-okkażjoni tar-Ramadan. Dan huwa mod ieħor li l-Partit Nazzjonalista qiegħed juri li jeħtieġ illi nibqgħu naħdmu sabiex nifhmu dejjem iktar lil xulxin. Jiena tiġa kelli l-opportunità li l-ġimgħa li għaddiet għattilkom illi għandna darba għal dejjem nevitaw kummenti bħal jmorru lura f'pajjiżhom jew inkella dik il-mentalità ta' aħna u huma. Kliem bħal dan żgur illi ma jagħmilx ġid. Il-Partit Nazzjonalista jrid jibqa' jiddialoga mal-komunitajiet differenti li jinsabu ġewwa Malta kif ukoll ma' komunitajiet ta' twemmin differenti. Nibqgħu intennu illi aħna partit ta' kulħadd u kulħadd għandu postu fil-Partit Nazzjonalista. Illum propju se nitkellem mhux biss dwar ir-Ramadan u dwar l-attività li tellajna bħala Forum Opportunitajiet Indaqs, però se nitkellem ukoll dwar din id-diversità ta' komunitajiet illi jinsabu madwarna kif ukoll b'mod partikolari twemmin differenti li jħadmu komunitajiet differenti li llum il-ġurnata huma parti mis-soċjetà Maltija. Sabiex inkompli nitkellem propju dwar dan is-suġġett għandi il-pjaċir nilqa' miegħi lil Laik Ahmed Atif li huwa il-President tal-Ahmadiyya Mużulmana ġewwa Malta. Nilqa' miegħi wkoll lil Wayne Hewitt illi għandu dan is-suġġett ħafna għal qalbu, huwa wkoll membru tal-Forum Opportunitajiet Indaqs, fil-fatt huwa is-Segretarju Internazzjonali tal-FOIPN. U ma jistax jonqos illi għandna lil Dunja li għalkemm sfortunatament ma tistax tinsab magħna preżenti hawnhekk ġewwa l-istudju, Dunja Borġ, illi hija ċ-chairperson tas-sottokumitat tar-razza u reliġjon illi nistgħu ngħidu li organizzat totalment dan l-iftar u li tmexxi b'mod li wkoll dan is-sottokumitat. Dunja hija wkoll kandidata għall-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista. Jiena nixtieq nibda il-programm qabel ma niftaħ id-diskussjoni ma' żewġ mistiedna li għandi preżenti hawnhekk se nagħmel kollegament telefoniku ma' Dunja sabiex propju tatina rendikont dwar l-attività tal-iftar. Dunja. Hello. Dunja, nirringrazzjawk tal-li naqgħet magħna permezz tat-telefon, jiddispjaċina li ma stajtx tkun magħna preżenti hawnhekk fl-istudio. Dunja, għidilna daqsxejn, din hija l-ewwel nett it-tielet darba illi il-Forum Opportunitajiet Indaqs organizza dan l-iftar. Kif nibtet din l-idea, Dunja, naf illi kienet totalment idea tiegħek, jekk intix kuntenta b'dan li qiegħed jsir u forsi tina daqsxejn ta' rendikont. Nsellimlek grazzi l nsemmija kollha ta' Radio 101, skużawni ma stajx inkun preżenti llum, tkelli xi ħaġa oħra personali. Jiena bħala ċermen ta' razza u reliġjon ta' din il-forum
kburija b'daw dal-suġġett li qed nagħmlu, ġifieri aħna bħala forum tar-razza u l-reġjun qed nifokkaw fuq l-reġjunijiet kollha, fuq il-kuluri, fuq rasis, u fil-fatt inna 3 snin naħdmu f'dan ix-xogħol li tajna anke ħafna NGOs, anke ħafna reġjunijiet differenti, qed norganizzaw ħafna affarijiet differenti mill-reġjunijiet kollha, flok ma nagħmluhom fid-dar ċentrali qed nagħmluhom anke barra. U xofad di jina gburija b'di l-tielet sena li qed norganizza da l-iftar li għal-ħutna l-Musulmani kif tafu li da xar ta' talb, xar għaddis, xar tal-mħabba, u gburija ħafna anke bin-nies li ġew anke b'ħafna NGOs. Ġifieri din l-attività ma kienx għall-Musulmani biss, li kien anke mistiednin f'din l-attività kienu ħafna NGOs li jaħdmu anke ma' daw in-nies tar-razza u tar-reliġjonijiet differenti. U kienet suċċess ħafna. U grazzi għal kull forum u għal grupp kollu li naħdmu flimkien. Aħna l-ewwel nett jiena nixtieq personalment nirringrazzja lilek illi naf illi tant tieħu xogħol sena wara l-oħra sabiex inti ittella dan l-avveniment. Dunja, hemm xi ħaġa oħra li għandek ippjanat li inti tixtieq jew inkella b'mod partikolari tixtieq illi s-sottokumitat jindirizza bħalissa fis-sitwazzjoni preżenti illi qegħdin ngħixu fiha bħala soċjetà? Fil-fatt anke bħala soċjetà li anke n-nies li ltaqajna magħhom, hemm nies li ltaqajna magħhom individwali, hemm NGOs li ltaqajna magħhom bħala gruppi, u l-suċċess li qed nagħmlu aħna wkoll li qed nipprova aħna stess nifmu anke l-żonijiet tagħhom, x'nistgħu aħna bħala forum nistgħu ngħinuhom. U fil-fatt anke aħna qed nitalmu minn dawn l-affarijiet li qed niltaqgħu magħhom, u fil-fatt anke qed nindirizzaw ir-rassiżmu f'dan il-forum ukoll anke l-igwaljanza ukoll anke fil-post tax-xogħol. Għandna post tax-xogħol. Xi tħossi li hija l-iktar problema li tiltaqgħu magħha, Dunja? L-iżjed problema li niltaqgħu magħha li n-nies mhux qed jaraw bħala persuna, n-nies qed jarawk jew bħala reġjun tiegħek, jew bħala kulur, jew bħala u dik qed isibu ħafna diffikultà. U hawn dawn kollha minnhom mhux barranin biss, hemm Maltin li huma Musulmani, hemm Maltin li huma għandhom l-reġjunijiet oħra, hemm Maltin li għandhom ġilda skura pereżempju, hemm Maltin meta jitħalltu jiġu f'kaffa waħda mal-barranin. U fil-fatt qed isibu ħafna diffikultà anke fix-xogħol u anke min hu miżewweġ barranija jew barrani qed isir da diffikultà. U aħna qed nippruvaw aħna bħala forum li dawn n-nies ikunu opportunità indaqs ma' kulħadd. Ġifieri id-drittijiet tagħhom jistgħu jieħduhom bħal ħaddieħor. Daqs jgħixu f'din il-gżira Maltija għandhom dritt bħal ħaddieħor, qed jaħdmu bħal ħaddieħor, qed iħallsu taxxa u bolla bħal ħaddieħor. Ma għalfejn nagħmlu di differenza bejniethom. Ġifieri di tħossi li hija bħalissa l-ikbar sfida illi qiegħda tiġi iffaċċjata llum il-ġurnata. U speċjalment fix-xogħol u fl-iskejjel tfal. It-tfal anke tfal ma rridux ninsew aħna mhux qed nifukaw anke aħna qed nifukaw fuq il-familja kollha. Il-familja, l-iskola, ix-xogħol, barra, qed nipprovaw anke aħna nifhmu x'inhi r-raġunijiet li qed jkunu dawn il-problemi. U qed nittekiljaw u nipprovaw ngħinu kemm nistgħu jkun li ngħinuhom aħna stess. Ok, Dunja, nirringrazzjawk ħafna nawgurawlek aktar ħidma. Grazzi għal dak ir-rendikont, dak huwa rendikont proprju. U nixtieq ningrazzja lill-mistiednin kollha li ġew u anke lilkom ukoll li qed waslu dal-messaġġ li nies ikunu jafu bih ukoll. Aħna nirringrazzjaw dejjem lilek Dunja għall-ħidma tiegħek fih dan il-forum. Wayne, propju naħseb tajjeb illi taqqat ma' dak illi kienet qiegħda tajt Dunja qabel ma propju nitkellem ukoll ma' Latif. Qegħdin ngħidu fuq il-ħidma tal-propju ta' dan is-sottokumitat Razza u Reliġjon. Dunja semmit iktar mhux problemi, jew sfidi li għadhom jiffaċċjaw in-nies fil-ħajja tagħhom ta' kuljum daw il-barranin jew minn għandu twemmin differenti. Inti is-sena li għaddiet kont li ħriġt bl-idea ħadd l-inizjattiva li propju għattilna ejja norganizzaw l-ewwel Malti Faith Conference illi laqgħa tal-ewwel darba flimkien naħseb jekk inħalli f'idejk tkun tista' iktar tispjega u forsi tispjega fl-ambitu ta' dak kollu li qiegħda tajt Dunja.
kif tista' taqqat il-konferenza li ġiet organizzata u nittama li din is-sena insir nagħmlu oħra u nagħmlu propju tema illi tkompli tibni fuq il-problemi li semmit Dunja biex intejbu s-sitwazzjoni preżenti. Jina, Graziella, fuq kellna l-opportunità wara konferenza li għamilna s-sena li għaddiet, għamilna programm ieħor. Nixtieq nfakkar is-semmija tagħna li bil-kritika kollha li kollu l-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista kien is-sena li għaddiet l-ewwel partit fl-istorja naħseb tal-pajjiż li għamel konferenza fejn ġab femmit differenti reliġjużi madwar mejda u għamilna konferenza fejn kulħadd fil-preżenza anke tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Simon Busuttil, qal tiegħu fuq l-isfidi u fis-sitwazzjoni li għaddi fiha meta jkun qiegħed jgħix ġo pajjiżna. Dan ovvjament jirrifletti dak li hu l-pajjiż u li hu llum il-ġurnata tal-Partit Nazzjonalista wkoll. Il-Partit Nazzjonalista huwa awsalla ta' femiet differenti ta' nies li jiġu flimkien biex jibnu politika għal ġid tal-pajjiż. M'għadniex ngħixu llum f'sitwazzjoni f'dinja globalizzata, m'għadniex ngħixu f'pajjiż fejn kulħadd għandu fehma waħda li hija prevalenti. Hemm ħafna nies, hemm ħafna barranin li qed jitlu Malta anke mill-Unjoni Ewropea illi għandhom fehmiet reliġjużi differenti. Hemm numru kbir tal-popolazzjoni Maltija illi forsi m'għadix tipprattika reliġjon bħalma konna nippratikaw fil-passat u hemm numru wkoll tal-popolazzjoni li jipprofessaw li ma jħadnu l-ebda reliġjon. Ovvjament, il-Partit Nazzjonalista bħala partit kbir ovvjament irid ikun partit illi jkun preżenti u jara illi ċertu sfidi għal ċertu nies illi għandhom fehmiet differenti u reliġjonijiet differenti dawn jittaffew u jitnaqsu. Jiena naħseb illi Però fil-prattika. Il-forum opportunitajiet indaqs fil-fatt. Il-forum opportunitajiet indaqs naħseb kien inizjattiva illi il-kap tal-partit wara l-ħarni tal-partit fidejh kien naħseb pass importanti l-qoddim. Fil-fatt kif kont tajt inti il-forum opportunitajiet indaqs. Nistgħu ngħidu għadha baby. Nistgħu nitkellmu għalina tnejn għax aħna attivi tnejn fil-forum inti u bdejna mill-bidunet tagħha. Qed nagħmlu pontijiet importanti fejn qabel forsi l-partit laqas biss kellu pont ta' komunikazzjoni ma' ċertu minoranzi fil-pajjiż. Illum il-ġurnata naħseb b'mod proattiv laqas biss ngħidlek li hu reattiv. Ġifieri ovvjament il-konferenza li għamilna s-sena li għaddiet hija testament ta' kemm aħna nkunu proattivi ma' reliġjonijiet differenti. U inħares il-qudiem li din is-sena nerġgħu nagħmlu din il-konferenza li nixtieq li tkun anke akbar u nilħqu anke xejdulu fehmiet iktar differenti, forsi diversi milli kellna s-sena li għaddiet. U forsi wejn anke ninkludu wkoll din id-darba illi ninkludu propju daw id-diffikultajiet li għadhom nies u komunitajiet differenti jiffaċċjaw. U hawnhekk forsi nixtieq indaħħal daqsxejn il-Lajk Ahmed Atif l-ewwel netta darba nirringrazzjak illi qiegħed hawnhekk. Kif qiegħed jitkellem tajjeb wejn u tkellmet ukoll Dunja. Mill-esperjenza personali tiegħek illi inti ilek tgħix hawnhekk u President ta' komunità sħiħa, tħossuhom ukoll daw il-problemi li propju semmit Dunja? L-ewwel jien irid ukoll nirringrazzjak għall-istedina tiegħek. Dawk il-problemi iva jeżistu imma bid-dialogu, bid-diskussjoni nistgħu nindrizzaw dawk il-problemi, dawk is-sfidi u jridu nistgħu nimxu l-qudiem. Għax fuq kull żmien għax fil-istorja tal-bniedem dejjem jeżistu dawk il-sfidi. Imma l-aħjar huwa li kif flimkien bid-diskussjoni, bid-dialogu biex insiru nafu xulxin iktar, niġu madwar il-mejda. Meta niġu madwar il-mejda jien ċert li bħala bnedmin
aħna nistgħu nelbu kull sitwazzjoni ħażina mill-ħażina lejn aħjar, lejn tajba. Dawk kif semmaw kull ħabib tiegħi Wayne, il-Partit Nazzjonalista sena l-oħra organizzata dik il-konferenza Interfaith Conference. Dawn ukoll fil-komunità tagħna għax dawn kienet fuq il on the platform of politics, imma aħna fil-platform tal-komunità tagħna ukoll nagħmlu dawk il-konferenzi u mhux illum mill-bidu tal-komunità aħna nagħmlu dawk il-konferenzi fejn in-nies tal-fehmijiet differenti u anke politiċi. F'Malta wkoll bdejna f'2009 kull sena nagħmlu dak il-darba konferenza fejn nistiednu il-mexxejja reliġjuża ukoll il-politiċi li naf u nemmen li flimkien meta niddiskutu joħorġu ħafna punti tajbin u jien naf li ħafna drabi n-nies jiġu u meta joħorġu mill-konferenza jgħidu li ġejna bil-fema differenti imma issa ħadna ħafna affarijiet pożittivi u li talimna mid-din il-konferenza. U wkoll irid biex insemmi naħseb fi 2011 jew 12 il-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Simon Busuttil ukoll ġi u indirizza dik il-konferenza darba. U għandu naħseb bħala MEP. Iva, bħala MEP, bħala membru parlamentari Ewropej. Ġi u indirizza il-konferenza tagħna u din is-sena dik is-sena il-punt kien li għadu hemm post ta' reliġjon fi din id-dinja moderna u dik il-punt u jien ukoll ngħid li verament għamel taħdita sabiħa indirizzi jew kien verament punti għax kien kellu ħafna esperjenza fil-Ewropa, fil-lokal u il-punti li semma kienu verament importanti. U jien ngħid li bħala wkoll il-punt ieħor li l-iftar kif niddiskutu dan ukoll il-punt vera importanti. Għax meta niġu ħadejn ix-xulxin, ħafna n-nies li għandhom biża li possibbli meta niġu ħadejn ix-xulxin ħajmorru lejhom jew jiġu għalina, pereżempju nbidlu il-fidi ta' xulxin. Nasel li dik idea żbaljat. Kun jibda jibża illi se titlef mill-fidi tiegħek nies li jemnu f'dak li temmen inti u jmorru għal reliġjon oħra. Iva, imma jien ngħid li le dan huwa punt huwa l-għażla ta' kull bniedem li jekk irid jemmen fil-reliġjon jew fil-filosofija partikolari għandu dritt jemmen jew ma jemminx. Imma meta niddiskutu nagħmlu dialogu aħna nifhmu x-xulxin. Pereżempju natik eżempju li issa qed niddiskutu fir-Ramadan u ħabib tiegħi minħabba li mħabba u rispett ġab li l-ilma. U bħala fir-Ramadan aħna ma nixorbux u dak kif nistgħu nifhmu? Nistgħu nifhmu għax diġà kelli f'moħħi li meta niġu ħaddejn xulxin nifhmu. Ħanatik eżempju ieħor ukoll. Darba kelli appuntament importanti ma' isqof ta' Malta, mhux il-preżent tabel Paul Cremona, u jien għax għandna wkoll din tradition li meta jmorru niltaw level darba nieħu xi ħaġa magħna. U ma konx naf x'innieħu, iċċempilt li ħabib tiegħi huwa Godfrey Magri, verament ħabib ta' ħadejn qarib qalbi, u għattu li jekk nixtri xi perfume tajjeb għax ma nafx, għalli li le, għattu li għalix, għalli ħafna drabi Iva, il-fwiħa hija, I mean, some people they think bħala luxury. U l-assisin possibbli ħafna drabi ma jħossumx li jużaw dik il-luxury.
huma jħossu bħala luxury għax Dik hija l-użanza jiġifieri tal-isqok kif kienet Iva. inti kellek taraf x'għandek tieħu u Iva. ma tieħux u inti tallimt ukoll illi f'dik ir-reliġjon ċerti affarijiet ma jmorrux. ekku. U ekku u għaddak jekk ma kellix ċans biex nitkellem miegħu, ma konx naf. U għalhekk ngħid li meta niġu Iktar ma niddiskutu u nitħaltu pero għadu kemm għaddejt kumment laqas seta' jkun iktar f'waqtu u bl-iktar mod prattiku forsi tajjeb nispjegaw li semmija ġara li aħna bħalissa għadu kemm ġabulna ta' tsilma ġifieri kif inkunu għaddejjin bil-programm u propju ara kemm hu tajjeb illi nitħaltu ma' dak li jkun kif tajjeb qiegħed jgħid Latif illi għax qegħdin fir-Ramadan matul il-ġurnata u forsi issa tista' tispjegalna. Kif inhu allura mqassam ir-Ramadan? Xi tkunu qegħdin tosservaw u fiex jikkonsisti ir-Ramadan imma permezz li nitħaltu ma' xulxin se narfu wkoll iktar l-użanzi ta' xulxin. U se ġibni wkoll għal punt ieħor. Allura jekk għandkom din l-użanza li fir-Ramadan ma tiklux matul il-ġurnata kollha u ħafna minnkom intom titħaltu Mana il-koll, ġifiri tmorru taħdmu, toħorġu fuq il-postijiet ta' xogħol u kulħadd jibqa' dej bil-ħajja tiegħu normali fl-użanzi tiegħu. Dik teffettwakom lilkom? Level li jien irid insemmi il-punt tieni punt level li aħna bħala komunità nħossu li aħna nippratikaw Ramadan, insomu aħna, l-oħrajn le. Dan mhuwiex tajjeb li niforsaw l-oħrajn li jekk ma niklux ħaddieħor m'għandux trid biex jikol. U kulħadd il-Mużulmani kollha jridu josservaw il-Ramadan? Iva, ħanajdlek, hemm il-som obbligatorju għal kull Musulman, imma il-Musulman li huwa adult huwa mhux marid u mhux fuq il-vjaġġ, imma jekk huwa mhux imsifer, mhux marid, adult, iva, obbligatorju għalih biex jisum għal 29 jew 30 ġurnata kull sena fi-xahar Iżlamiku li huwa xahar lunaru Ramadan u fis-som filgħodu kmini kważi sija u nofs qabel tluq ix-xems sal-inżul ix-xems ma niklux u ma nixxorbu xejn. Xejn. Laqqas ilma. Laqqas anke l-ilma. Jiena grazzjella. Vera nieħu pjaċir nisma' lil-Latif. Naseb dawn huma l-affarijiet. U nikkonferma kemm hu importanti x-xogħol li qed jagħmel il-forum. Qed jagħti pjattaforma lin-nies bħal Latif li semgħu leħinhom u jkunu jafu illi fid-dinja mhux kollox huwa abjad u iswed. Jiġifieri importanti illi aħna nies naħseb Latif jista' jitkellem iktar fuq is-soċjetà tiegħu ma l-Aħmadija għandi rispett kbir lehom għax huma forza Musulmana moderata ħafna. U kif kont qed tgħid inti, jiġifieri hawn min titfalu tazza qudiemu bl-ilma jħu għalih u m'għandux għalfejn. U Latif jipprova jispjegalek. U naħseb dan jgħin biex aħna aktar nitalmu minn xulxin. Però jekk ovvjament aħna ninalqu ġewwa djarna u ma nitkellmux ma' xulxin, nibdew nibnu ċertu idejat li forsi xi ħadd ieħor nibdew naraw iktar it-televiżjoni, ovvjament it-televiżjoni u iktar l-aħbarijiet dejjem ikkabbru l-affarijiet, jiġifieri gwerra u naħsbu li U dejjem juru kull ħażin. Il-ħażin kollu naħsbu l-Musulmani kollha huma estremisti li jaqtaw l-irjus u mhux vera, ġifieri l-estremizmi jeżistu f'kull reliġjon, jeżistu anke f'nies li m'għandhom l-ebda reliġjon u naħseb importanti li nagħtu vuċi lil min hu moderat, u naħseb f'kull tip ta' reliġjon u anke min m'għandux reliġjon għandu jitkellem għax naħseb dawn huma nies li huma alleati għal-partiti politiċi għaw Malta biex jmexxu soċjetà iktar moderata u iktar progressiva li timxi l-qoddim. Fl-aħħar mill-aħħar kif kienet jgħid tajjeb Latif u kif kont tgħid tajjeb inti li dawn huma nies li jikkontribwixxu l-ekonomija ta' pajjiżna, ġifieri mhux qegħdin hawnhekk qed jieħdu xi ħaġa lejn xi ħadd, jiġifieri jiġu hawnhekk jaħdmu iħallsu t-taxxi, jiġifieri jagħtu kontribut kbir, xi kultant anke jagħtu kontribut fejn il-Maltin forsi ma tantx ikunu imħajrin li jaħdmu, ġifieri biss tara naħseb
jekk tmur Mater Dei llum il-ġurnata tmur l-isptar, tara pletora nies ġnuż differenti ta' nurses jagħtu s-servizzi lil Maltin u mnalla ikunu dan it-tip ta' nies illi jieħdu ħsieb il-pazjenti Maltin, għax kieku hawn Malta kien konna biżejjed riżorsi mhux fl-istar biss, imma naħseb fis-setturi kollha tal-ekonomija. Għalhekk huwa importanti li jkun hemm dialogu, importanti li jkun hemm inizjattivi bħal l-forum opportunitajiet indaqsu. Jiena nemmen illi għalkemm il-forum huwa ngħidu hekk xi ħaġa li relattivament ġdida anke l-Partit Politiku Malta, naħseb ir-rwol ta' forum bħal da ma' żmien qed jikber hekk kif is-soċjetà tibda tinbidel. Biex inkomplu propju fuq dak li kienet jispjegalna wkoll Latif, mela konna qegħdin ngħidu li Ramadan huwa propju perjodu ta' 29-30 ġurnata obbligatorju għal dawk in-nies ta' ċertu. Din il-ħaġa allura anke biex naqqat ma' dak il qiegħed jgħid Wayne. La darba issa intom bħala komunità qegħdin titħaltu mal-kumplament tas-soċjetà Maltija. Waqt dan il-perjodu ikun daqsxejn iktar l-isfida tkun daqsxejn ikbar, ikun hemm naqra iktar kurżità min-naħa tal-Maltin illi jieħdu interess u jistaqsu ta' x'inhu jiġri u bħal speċi ta' kif qal Wayne tista' tieħu għalik jew inkella tispjegalu. Kif tkun id-dialogu hekk f'dawn il-ċirkostanzi? Iva, level jien naqbel dak li għal Wayne, jien ma ħadd bħala xi ħaġa kera li meta xi ħadd poġġa l-qudiemi l-ilma. Jien ħadd bħala opportunità biex nispjega. U dejjem hekk nagħmel għax possibbli xi ħadd li għamil pjaċir għali, possibbli m'għandux biex jħoss. U tara wkoll il-ħsieb wara. Iva, żgur, dak qed ngħid li m'għandux biex jħoss li għaliex għamel hekk. U għamel tajjeb u jien ħadd opportunità biex nispjega u jien għandi rispett għalih kompletament. Meta nagħmlu id-dialogu mal-poplu man-nies tal-pajjiż, ħafna drabi meta niltaw jgħidu xi ħaġa u jekk xi drabi ħafna drabi jien ma jridx biex ngħid li jien qed insum għax ma jridx biex nuri, fim? U ħafna drabi ma jridx, imma fix ċertu punti, ċertu okkażjoni għandi biex ngħid li jien qed insum u ma nistax nixrob jew nikol. Imbagħad il-mistoqsija tiġi x'inhu jsom u kif tisomu. U nagħmlu d-dialogu, nagħti dak l-informazzjoni u kull darba meta nitkellem fuq dawn is-suġġetti jien nara rispett minn naħa l-oħra, nara li il-persuna li huwa qudiemi qed jitgħallem xi ħaġa u ma jħoss skomdu imma jħoss iktar komdu miegħi biex issa jaf kif għandu biex jagħmel affarijiet miegħi. U jien ukoll hekk nagħmel ħafna drabi fi ċertu punti jekk ma nafx il-local traditions jew religious tradition xi affarijiet, jien għandi ħabib u dejjem nitkellem magħhom, niddiskuti ħafna drabi meta nilta' ma' xi assis. Niddiskuti li kif il-ħidma tal-assessin qed isir, kif hija sistema, kif in-nies għandi wkoll kurżità biex xi darba imur fil-konvent nara li kif il-sisters, surijiet qed jgħixu u assessin qed jgħixu, kif qed jaħdmu imma ħadd ma kellek din l-opportunità. Le, ma kellix opportunità għax ma nafx kif għandi biex imur, qed nistaqsi dejjem li irid biex nara, naf u nittgħallem dak l-affarijiet għax dan huma il-profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu qal li informazzjoni, edukazzjoni huma l-aqwa meta tsib għandek tieħu. M'għandekx tara minn fejn qed tiġi. Ħafna drabi qed nittgħallem bala jien persuna adult. Imma nittgħallem ħafna affarijiet minn tfal. Minn tfal. U jien naf li darba kien hemm philosopher xi ħadd qal li kif sirt dasek philosopher tajjeb. Qal li jien ttallimt kollox minn dawk in-nies li m'għandhomx li ma mhux bil-għal. Qallu kif huma n-nies miġnuni u inti titgħallem xi ħaġa minnhom. Qal li dak l-affarijiet li jagħmlu huma jien ma nagħmilx. U jien nagħmel mod ieħor.
U meta jridu biex nitalmu, nistgħu nitalmu minn kull ċirkostanza. u anke animali nitalmu ħafna affarijiet. L-arfin hija l-ikbar għodda tar-rispett u fil-fatt jgħidu f'soċjetajiet fejn ikun hemm minjoranza nuqqas ta' edukazzjoni ħafna mid-drabi fejn jikber l-estremizmu, ġifieri kull tip ta' estremizmu reliġjuż u tara fejn ikollok komunitajiet li huma miftuħin u fejn ikun hemm komunikazzjoni, dat tip ta' estremizmu ma tantx jibqa' prevalenti. Ovvjament dejjem ħajkollok partijiet mis-soċjetà ma partijiet żgħar mis-soċjetà li jkollhom dik ir-reżistenza u li sfortunatament anka forsi minn nuqqas ta' opportunitajiet li jisibu ruħhom fihom minħabba il-faqar li jkunu jinsabu fihom jibdew waħlu f'affarijiet li mhux bil-fors huma raġuni ta' sitwazzjoni tagħhom u dik hija sitwazzjoni li kemm jista' jkun naħseb bħala soċjetà rridu nevitawha. Ġifieri rridu naraw li jkun hemm l-arfin, rridu naraw li jkun hemm edukazzjoni miftuħa l kulħadd u tajjeb li niftakru illi l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna wkoll tajt illi kulħadd għandu jkollu l-libertà illi jemmen u jipprattika li ma' reliġjon irid. U naħseb illi jekk aħna nirreżistu l-globalizzazzjoni l-isfortuna u li jiġri li nsiru ktar soċjetà iżolata u magħluqa u nitilfu l-opportunitajiet tal-globalizzazzjoni u jekk nirreżistuha ma nistgħu huwa impossibbli nirreżistuha kif nafu il-globalizzazzjoni ħad jiġri irridu ma rridux l-għodda tal-komunikazzjoni qegħdin hemmhekk, l-internet qiegħed hemmhekk u naħseb għandna minflok nirreżistuha għandna nabbraċċawha u nieħdu l-opportunitajiet u l-benefiċċji kollha ta' soċjetà miftuħa f'tolleranza u f'rispett lejn xulxin u fl-għarfien ukoll. Importanti. Mela, ħanamlu waqfa qasira ta' riklami, id-diskussjoni ta' sew interessanti, nirringrazzja għal darbohra miegħi hawnhekk ġewwa l-istudio għandi lil-Laika Ahmed Atif kif ukoll lil-Wayne Hewitt u għadna kemm tkellimna wkoll ma' Dunja Borġ qegħdin nitkellmu dwar id-diversità ta' reliġjonijiet differenti fis-soċjetà Maltija kif ukoll komunitajiet differenti barranin illi bħalissa s-soċjetà Maltija qiegħda tħaddan. Ħanamlu waqfa qasira għar-riklami nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor. Fakarkom li miegħi hawnhekk ġewwa l-istudio għandi miegħi lil-Laika Ahmed Atif li huwa President tal-Ahmadija Mużulmana f'Malta, kif ukoll lil-Wayne Hewitt, membru fih dan il-Forum Opportunitajiet Indaqs, illi żgur li qegħdin nitkellmu fuq suġġett li huwa għall-qalbu ħafna li huwa razza u reliġjon, u sissa qegħdin nitkellmu propju dwar id-diversità ta' reliġjonijiet illi bħalissa Malta qiegħda tħaddan fiħdana u kif imma aħna bħala soċjetà u bħala poplu nistgħu dejjem inħaddnu u nuru iktar aċċettazzjoni mhux biss f'dak illi qegħdin nifhmu imma anki mbagħad fil-fatti illi aħna qegħdin naċċettaw lil din id-diversità ta' realtà ta' madwarna. Propju, se nerġa' indur fuq Latif kienet jgħidli qegħdin nitkellmu fuq ir-Ramadan u għadna li ir-Ramadan mhuwiex għal kulħadd, iżda huwa għall-adulti jew semmejt li għal minnu anzjan. Le, anzi anzjani, xjuħ, dak li huma marid, li huma qiegħed fuq il-vjaġġ. Dawk li ma jistgħux m'għandhomx għalfejn. In-nisa tqal, jew nisa li qed jgħaddu fil-perjodu tagħhom m'għandhomx biex jisumu u anke dawk in-nisa li qed jagħtu ħalib lil tfal żgħar tagħhom. Imma jekk il-marda hija terminali jew kronika jew permanenti m'għandhomx biex jisumu, imma jekk huwa għal xi żmien, pereżempju xi ħadd għandu deni, pereżempju deni rieħ, għal xi ġranet ma jistax jisum, imma meta huwa jħoss tajjeb, dawk il-ġranet għandu biex he have to complete jista' jagħmilha wara. Iva, wara Ramadan iva. Imma appunt jien irid ukoll biex insemmi din is-sena Ramadan ukoll meta t-tfal żgħar kienu fil-iskola u anke ħafna kienu jgħaddu mill-eżamijiet. Jien ngħid punt li dawk tfal żgħar m'għandhomx biex isumu
meta jmorru l-iskola għax fasting may affect their growth. Imma meta huma qegħdin jikbru dan huwa għal dejjem għandhom għal tul ħajjithom. U l-Iżlam fil-Quran Alla jgħid li Alla jrid li jagħmel xinajdu makes things easy, not difficult for you. Alla ma jridx id-diffikultà mill-bniedem, għalhekk it-tfal żgħar m'għandhomx assenti milli jagħmlu. U hemm xi ġenituri li ma jħallhomx lit-tfal biex isomu u ma jagħmlu tajjeb, hemm u ma jifforsaw it-tfal tagħhom tal-età żgħira dak nasim mhux tajjeb, għandhom biex imorru l-iskola u għandhom jiklu hemmhekk u jekk xi ħadd irid li jittgħallem lit-tfal tal-età żgħira, pereżempju jien lit-tfal tiegħi on weekends għana nagħmlu li ngħidulhom li iva illum tistgħu issumu imma mhux għall-ġurnata kollha, għal xi sigħat, pereżempju jekk niklu fil-4 filgħodu sal-10 jew sal-9 biss jista' jsumu għax issa huwa l-ħin biex jikbru. U Alla ma jridx biex jagħmel dik il-diffikultà fuqhom, naħseb l-aħjar ħin li xi ħadd isum huwa meta jasal il-età ta' 15-il sena sa 18-il sena. Dan il-perjodu li xi ħadd il-bniedem jibda jidra li se jibda jisum għal daw iva wara 18-il sena huwa obbligatorju. Jiġi obbligatorju. Allura isek tibda dik il-perjodu biex tibda dderri li kien nifsek li se tidħol għal dan il-perjodu. Dawn huma użanzi wejn. Jiena narhom illi kull reliġjon għandu l-użanza tiegħu barra li hemm it-twemmin differenti, hemm l-użanzi wkoll u tradizzjonijiet li jġibu magħhom kull reliġjon u kull twemmin. Però jibqa' il-fatt li l-ikbar sfida illi jkollu il-pajjiż hija li s-soċjetà fl-aħħar mill-aħħar taċċetta din id-diversità. Minn barra ejja ngħidwa kif inhi u qegħdin naraw ukoll x'inhu jiġri barra minn Malta, ġifieri ma nistgħux niżolaw lil nafusna ġoba billi ngħidu għax aħna differenti, maħniex differenti, aħna naraw x'inhu jiġri barra minn Malta u ħafna drabi anzi nimxu fuq dak li jiġri barra minn Malta u għalkemm niflagjaw ħafna din il-ħaġa ta' diversità illi ngħidu iva rridu naċċettaw, rridu nittolleraw u rridu ninfetħu u l-mentalità tagħna tikber u ħaġa oħra. Però fir-realtà għadna lura wasalna żgur li le. Imma semmejna l-kelma reżistenza l-ewwel u semmejna wkoll l-edukazzjoni. Però fil-prattika x'inhi taħseb l-iktar ħaġa li tista' tkun effettiva biex nilħu soċjetà iktar tolleranti? Jiena għandna kif qed tgħid inti hawn realtà fil-pajjiż li ma nistgħux naħarbu minnha. Hawn numru ta' nies anke Maltin, hawn numru kbir ta' Maltin illi m'għadhomx jagħmlu reliġjon bħala xi ħaġa li hija tagħhom ukoll, hija xi ħaġa li qed tikber. Jiena naħseb ir-rispett għandu jkun sakemm ovvjament ma jkunx hemm reliġjonijiet jew fazzjonijiet ta' reliġjon estremi illi jippruvaw jimponu r-reliġjon tagħhom fuq ħaddieħor. Ġifieri nagħmlu żball illi jekk aħna naħsbu li għax il-maġġoranza tal-reliġjon hawn Malta hija dik ir-reliġjon Kattolika rridu bil-fors nimponu r-reliġjon Kattolika fuq ħaddieħor. Naħseb f'pajjiż li huwa demokratiku illi jagħmel separazzjoni ċara bejn l-affarijiet tal-istat u r-reliġjon li huwa pajjiż sekolari, ma nistgħux nippretendu li kulħadd irid ikollu l-istess reliġjon tal-maġġoritarja tal-pajjiż. Naħseb kif kont qed tgħid inti, l-unika mod kif nistgħu niġġieldu l-intolleranza hija bl-edukazzjoni. Ġifieri, pereżempju, Għatif għamel għatt ta' edukazzjoni ma tispjegalna fuq it-tazza tal-ilma. Ġifieri ma kontx naf illi fir-Ramadan Musulman ma jistax jixrob ilma, kont naħseb. Tal-inqas l-ilma jista' jixorbu. Fir-Ramadan, ġifieri ngħidu hekk minn tal-programm tal-ilm xi ħaġa jiena wkoll. Ġifieri u nieħu pjaċir inkompli nitgħallem u naħseb għandha tkun dik l-attitudni illi nitalmu li mhux dak kollu li huwa differenti u bil-fors
hija xi ħaġa għalina u naħseb kulħadd jista' jikkontribwixxi għal-futur ta' dan il-pajjiż. U naħseb l-unika mod kif nistgħu nimxu l-qudiem illi billi nifhmu li xulxin nippruvaw nitgħallmu iktar minn xulxin, mmexxu iktar l-qudiem l-edukazzjoni u naħseb li jekk iktar ma nifhmu li xulxin inqas kun hemm diffikultajiet għal-pajjiż in ġenerali. U naħseb illi jekk ngħidu hekk nifhmu dil-biċċa xogħol li mhux kulħadd illum il-ġurnata huwa bil-fors l-istess. Naħseb nkunu nistgħu nieħdu l-benefiċċji illi femmit differenti jistgħu jġibu fis-soċjetà. Ekku. U jiena xi ħaġa li laqtitni ħafna li qalilna Latif titilu kienet forsi din iċ-ċerta biża' illi tista' tidħol f'dak li jkun, illi jħossu meddet, illi b'xi mod jew ieħor tħossok meddet illi forsi xi ħadd se joħodlok it-twemmin illi inti tħaddan. Però jiena ngħid ħaġa kif għattajjeb ħafna inti Atif, illi m'għandniex għalfejn inħossuna medna sakemm aħna il-fidi tagħna hija soda tkun xi tkun. Fiex nemnu, jekk aħna tassew għandna fidi soda f'dak li nemnu, m'għandniex għalfejn nibżaw minn diversità, minn xi ħadd li huwa differenti minna, ma jfissirx illi se jbiddilna, anzi if anything, suppost illi iktar inti ma forsi xi ħadd ieħor jipprova jurik mod ieħor jekk il-fidi tiegħek hija soda, inti tkompli tissaħħaħ fil-fidi tiegħek għax inti tkun konvint. Tkun konvint minn dak li temmen, Jiġifieri la darba nkunu konvinti u għandna il-fidi tagħna soda, m'għandniex għalfejn inħossu. Jaf ikun hawn min mhux konvint u jkun qed ifittex u jipprova jitgħallem minn reliġjonijiet oħrajn. Naħseb diversi papiet ukoll uraw fil-ħajja pastorali tagħhom u fil-ħajja illi huma mexxew fil-mod pubbliku kemm dejjem anzi irrispettaw u marru għamlu visti lil nies ta' twemmin differenti, ġifieri bċertu rispett, ġifieri din id-diversità, mhux aħna qegħdin ngħiduha, ġifieri kważi il-Papa li huwa il-kbir tagħna, ġifieri għalina il-Kattoliċi, Pasbert diġà qiegħed jurina l-mod ta' kif għandna nġibu ruħna. Atif, żgur illi inti l-ewwel nett ilek tgħixhaw Malta tħossok illi għandek postok hawn Malta fis-sens li tħossa li s-soċjetà aċċettatek, tħossok komdu illi inti għandek twemmin differenti u tgħix ġewwa Malta. Is-soċjetà jaħsibx li mexxa l-qudiem ukoll għax naħseb. Mhux li dejjem tibqa' fl-istess post. Jien personalment meta insu xi drabi hemm problemi imma l-affarijiet oħrajn imma jien inħoss għax meta wassalt f'dan il-pajjiż u wassalt b'moħħ ċar, b'moħħ miftuħ. Kemm ilek tgħix Malta? Kważi 9 snin. U jien kelli qudiemi li għandi biex naħdem hawnhekk, għandi biex naċċetta dan il-pajjiż bħala pajjiż tiegħi u naf u nemmen u jien ċert li dan huwa pajjiż tiegħi, inħobbu bħal kont inħobb il-pajjiż fejn kont ngħix bħala pereżempju Pakistan. Lealtà u l-imħabba lejn Malta hija parti mill-fidi tiegħi u jien kompletament jekk mhux iktar minn Maltin daqs Maltin inħobb lil Malta. Ħassa sik domanda tif kont taf il-Malti qabel biex tallimt il-Malti f'9 snin jiena. Jiena diħbib tiegħi ilhom 40 sena u Malta ma nixtieqx. Dan ukoll parti li qed meta wasalt hawnhekk level kelli f'moħħi li jien għandi biex nitgħallem lingwa tal-pajjiż. Għax dan ukoll juri l-imħabba tiegħi. Illi inti, ekku, dik kienet xi ħaġa li offrejt kważi inti, illi tajt isma' jiena biex inħossni parti mill-pajjiż jiena se nitgħallem. Naħseb għal xi ħadd grazzi għal lilu hawn 9 snin biss naħseb jaf il-Malti sew. U għandi ħabib ħadd lezzjoni u imbagħad ħafna qed nipprattika man-nies qed imur
nitkellem bil-esperjenza. Hemm xi messaġġ li tixtieq twassal lis-semmija tagħna? Iva l-messaġġ tiegħi dejjem huwa li l-edukazzjoni huwa l-ikbar għodda u ignoranza hija l-ikbar għadu ta' bniedem. Għandna biex inħallu dik ignoranza, aħna bnedmin. Il-kluri ma jagħmlux differenzi. Jien ngħid anke l-tfal tiegħi li l-ikbar ħaġa li huwa importanti huwa l-karattru tal-bniedem. Mhux klur, mhux kemm huwa twil, kemm huwa ocean, kemm huwa irqi u kemm għandu flus. Dawn l-affarijiet wara xi żmien Jiġu jmorru. Iva, jiġu jmorru. Imma il-karattru Emiva. huwa jibqa' hemmhekk. Għandna biex nifokaw fil-karattru affarijiet tajbin, kull bniedem għandu xi affarijiet tajbin, xi affarijiet mhux daqshekk tajbin, imma dejjem naraw dak huwa tajjeb. U l-punt ieħor irid insemmi li kull reliġjon għandu xi joffri. M'għandniex biex ngħidu li jien naf dan u ma jrix biex nitgħallem iktar. Le, kif jien studjajt kważi reliġjonijiet kollha. Reliġjonijiet kollha jien studjajt biex naf li xi jemnu l-oħrajn u xi jemmen jien. U tara li mi l-aħjar reliġjon U għalik li ukoll. waħda l-iktar li tolqtok ukoll. Sigur, għalhekk meta nistudjaw, meta nagħmlu dialogu, dan jagħtina xi ħaġa mhux jonqosna xi ħaġa. U l-punt, it-tielet punt, huwa li dan huwa wkoll mhux dmir tal-politiċi biss li jagħmlu u jiftu din dialogu. Dan huwa wkoll dmir tal-mexxejja reliġjuża biex jeddukaw il-komunitajiet tagħhom biex jiftuħu mal-oħrajn biex jitalmu, biex jiddiskutu, jagħmlu dialogu. Jien xi drabi nisma' minn xi ħadd li dik dan il-mexxej jgħid li m'għandkomx biex titkellmu ma' dawk in-nies partikolari jew ma' dawk. Jekk il-mexxej jagħmel dan ifisser qed jonqos ħafna minn dawk in-nies li qed jitkellem magħhom. Jien ngħid anke t-tfal tiegħi meta jmorru l-iskola, jien ngħidlhom għandkom biex tagħmlu diskussjoni ma' tfal tagħkom, meta għandkom xi mistoqsija, saqsuhom. Jiġu xi drabi saqsuni, jien ngħidlhom għandkom level saqsu lil ħabib tagħkom. Imbagħad terġgħu lura u Kemm importanti dal-punt, ma' Grazzella, li Atif wasal biex għandu reliġjoni li għandu wara l-istudja reliġjonijiet kollha. Kemm nistgħu ngħidu fostna, xi kultant naħseb inkluż aħna, illi qabel ma wasalna għat-twemmin tagħna studjajna anke reliġjonijiet u kulturi differenti. Ġifieri naħseb u hemmhekk jikkonferma kemm l-edukazzjoni hija importanti. Ġifieri qabel ma naqbżu biex nikkritikaw il-ħadd ieħor jew reliġjonijiet oħrajn, għandna naħseb immorru fuq il-kotba naqraw eżattament ir-reliġjonijiet qabel ma aħna nibnu idea ta' xi reliġjon partikolari li hija dak it-tip, bħalma naraw fuq televiżjoni, li sfortunatament mhux bil-forsi hija realtà. Naqraw fuqha nistudjaw reliġjon qabel ma nkunu nistgħu nikkritikawha jew niddiskutuha. Jibqa' ukoll importanti punt żgħir li l-edukazzjoni għandu biex ukoll jibda mill-bidu u mid-dar. Jien insemmik l-esperjenza żgħira. It-tifel tiegħi kien fil-kinder u darba konna nerġgħu lura mill-iskola. Għalli papa dan it-tifel huwa he's brown. Għettlu li brown, le, huwa bħalna, huwa bniedem. Jien ħadd kważi 6 xhur biex jagħmluh biex jifhem li l-bniedem huwa bniedem m'għandux klur. Karattru huwa Dawn 6 xhur tipprova tispjegalu. Imma kull ġurnata meta kien jara, kien dejjem jgħid imbagħad wara 6 xhur għax kien fil-kinder kellu 3 snin. Dak mhux il-tort tiegħu. Imma jien ngħid li bl-edukazzjoni ħadak il-punt li l-bniedem huwa bniedem mhux il-klur. Edukazzjoni, perseveranza u jiena nibqa' ngħid naħseb waħda mill-iktar affarijiet ukoll importanti hija li ir-rispett. Ir-rispett irid ikun fi kwalunkwe sitwazzjoni, fi kwalunkwe relazzjoni li aħna jkollna. Mela, jiena wasalna fl-aħħar għax qegħdin jagħmluli sinjal. Grazzi ħafna ta' din id-diskussjoni tas-sew interessanti, nittama li anki intom is-semmija sibtu dan it-tarif tas-sew interessanti. Grazzi Wayne għall parteċipazzjoni tiegħek.
Mela, jiena nagħmel appuntament miegħek dal-waqt wejn tajjeb illi ngħidilkom illi dal-waqt se jkun qiegħed jibda jipprepara jekk alla jrid għat-tieni konferenza fih dan il-forum opportunitajiet indaqsi għal darb'oħra nerġgħu nlaqgħu l-organizzazzjonijiet ta' twemmin differenti li ninsabu ġewwa Malta. Nirringrazzja għal darb'oħra lil Atif illi tagħna il-parteċipazzjoni tiegħu tagħna l-kontribut tiegħu f'dan il-programm. Nawgura lilkom is-semija il-kumplament tal-weekend it-tajjeb u tinsewx illi aħna nerġgħu nkunu magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Insemgħukom.